F'Awwissu, ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna baqgħet inqas minn dik irreġistrata fil-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea waqt li baqgħet tonqos din id-darba b'0.6% meta mqabbel max-xahar ta' qabel. Dan ħareġ minn ċifra tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. Dan hekk kif ix-xahar li għadda ir-rata tal-inflazzjoni lokali kienet ta' 5% waqt li r-rata medja tal-pajjiż tal-Unjoni Ewropea kienet ta' kważi 6% jew kważi punt perċentwal aktar minn dak ta' pajjiżna. Skont dawn l-aħħar ċifri, pajjiżna baqa' jniżżel ir-rata inflazzjoni xahar wara l-ieħor. Pajjiżi b'ekonomiji enormi bħal l-Istati Uniti u r-Renju Unit, l-inflazzjoni reġgħet qed terfa' rasa wara li l-prezz taż-żejt fl-aħħar xhur żdied b'aktar minn $20 kull barmil. Ir-rata ta' inflazzjoni f'pajjiżna ix-xahar li għadda naqset b'aktar minn nofs punt perċentwali hekk kif fix-xahar ta' Lulju. Ir-rata ta' inflazzjoni kienet ta' 5.6%. Fl-aħħar xhur, l-inflazzjoni qollit rasa kkawża l-gwerra fl-Ukrajna, l-istess konflitt ġab ukoll kriżi fis-settur tal-enerġija. Fl-aħħar sena u nofs, il-Gvern Malti investa aktar minn €514 miljun f'sussidi biex jibqa' jagħti stabbilità lill-familji u lin-negozji fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali mingħajr preċedent. Dan wassal biex pajjiżna kien l-unika wieħed fl-Unjoni Ewropea fejn il-kontijiet tal-enerġija, il-fuels u l-gass molgħux mindu faqqet il-gwerra fi frar tas-sena l-oħra.